Dejavu, it comes back to you. And from the snow and the seas on the river, somewhere in your heart, hear the voice of love. When it comes back to you, it will be اسمه خطفة أفراني. شو تعمل؟ عملت شو ريزولوشن السنة الجديدة يو؟ يين ما يش سنخلي المسيري كدني يزيت من دن السنة؟ يين من دن السنة من سنة أفضل لبدا جوزني إيهور. يين ما عملت شيء. أسين. ماكسين. ليا. أنت عملت شو ريزولوشن السنة الجديدة؟ عملت؟ يو ليا. وجبني هنيني لكيكو كنت منك كن نعمل امقر واحدة لنبدأ نايت الفريتا دين امقبضة محايا او عام هنعمل لك زيت فاتشلي تسا تبدأ من اللوم ماكسين قطعن دربة شل سنة ومش سبوس ايدا في الوينج تال performing arts معنا għax il-regolamenti kienu ċari. Trid tkun għalaqt is-16-il sena. Allura kif daħluha? Imma b'xi mod irnexxilha s-sipposta magħna. Biċ-ċans li tieħu l-scholarship hi u tkun serqitu lilek jew lilek jew lili. Okej, Lea, sammentu l-punt tiegħek, issa tista' tpoġġi bil-qiegħda u tħallina nkomplu nieħdu gost, please. Inti qed tifhem jew le. Din mhu suppost qiegħda fil-kors tagħna. Kemm issa magħna qiegħda? Poġġi jessa t-rovinan għalajn. Jek dawn mu miex għetin jinkwetaw fuq il-gravità tal-kas tijak, jien min issen għafaw. Mur poġġi Maxine hi. Veru, interbataġ biss għandek. Nalla ġej, ta' xkondi tulfu dal-episodju. Għafix nismaħum. Maħni xtejna fdeħom jaqaw. Ma' biex lejtin, għajn għoddu fil-bot. Basta nkunu nsona rawum, l-importanti li huma ma' jarawx lilna. Imma, jek tal-qas ħela u maħna serna jdulom. Ma' kienx hemm skop għalfejn noqogħdu niġu hawn. X'int qed tġib il-fors? Min jaf bidlux biex jidħlu jorqdu diġà? Tajt bett bil-baby doll torqod. Qed tisimgħu l-passi? Marka! Mhux qed nittrajta, Jacob. Int kemm tismajli ħaġa. Xx! Tista' ġew qabadi! Jien mhux se norqod awta. Ġejt miegħek imissa daqshekk tkompliġ iżżid ħaġa wara l-oħra. Inti aħna nagħmlu kif se jiżvolġi l-lejl. Tieħux deċiżjonijiet minn issa. Hell Nathan. Lejtin. Ġi lejtin ukoll leħi San Ċappellomi u tiġi għalija.
Isma, inti għaw tibżam il-ġuventu, right? Le, Mason, mux dak il-punt, għattilkom jien, tajt kemmel il-lommi, li tfajlet bissen kunu, u marriġ noħroġ ta' giddieba. Weja, please, jen uqdu għawn, għanna postajja b'għandi d-dawl, emxieba tfajlet! ċħana uqdu namlu kim morru d-dar, għara kien donna biex ġejna sawn, u għedin ġenu postajja! Leighton! Luke, ċħedin tamlu għaw? Kienet idea ta' Luke, inni ġu għaw ħan serħu moħna li intom okej. Kont senajt li ta' min kienet l-idea. Lanqas nimmu nafux, Leighton. Però dobru raskom għax lejla nisab issa hawnhekk. Iva, allura Jacob u Mason x'inhu ma jagħmlu hawn? Mhux affarijiet. Sewwa għalhekk, mhux affarijiet. Jekk se jobqgħu hawnhekk Jacob u Mason, mela għandna dritt nibqgħu hawn aħna. Dan dritt fundamentali. Kemm inti tkellem tgħid? Iventhom dan Leighton. Lea, fil-li kienet hawn u fil-li osfrut. Mhux aħjar imorru nigrilja u l-marshmallows. Marshmallows? Hemm xi erba' lejna jew? Ukoll erba' manku waħda. U minn tibħal hawn ma tridx tibqa' lura badi. Imxi! Jek tagħmel taqbadtu titlaq, sibtu ġralek xi ħaġa. U għajma kemm tagħmel għaġeb, ġejt nemmen naqra l-ibbalm, għax xiftija kollha nqasmuli bil-kisħa. Kien hemm għalfejn f'żalassa, sorry tal-li ħadd ħsiebek, ħadta lik. Mużika xejn il-lejla! Ġiju, ħajħu over. Inkanta waħda jien? Le! Inkanta jien, ħanġib il-laptop. Isa ħej, kem kienet pronta? Dik lilek nismet jew li?
diħla norqod ta. Good night, Luke. Jien invisibli għaj li ħaġa. Ajjart mu nissa Jacob, għaxan kajn diħla norqod. Lejtiru Luke, serib għawaw. Ux serib għawaw? Bet, ħala l-għu ċara, din art pubblika u uffiċjalment ħadd ma jista' jkeċċina minn hawn. X'inhu jgħid? Jekk niddeċidu li nurqdu hawn, ħadd minnkom ma jista' jżomna għax hawn mhux tagħkom. U ejja lejt intaqla x'inkwiet. Le. Dan mhux inkwiet, tnagħmel punt. Jien sejra norqod u se nsakkar il-kamp. U l-oħrajn se jagħmlu l-istess. Issa jekk tridu tibqgħu hawnhekk fis-sir daw il-kessa tal-lejl, għamlu intom. Good night. Good night, bet. Mhux lilek qed. Mela lili. Lanqas lilek. Good night, bet. Maxine! Issa ġara, Roxin. Kienet sejra jinibija u imdunajt li Maxine ma ġitx fil-kam. U fej marret? Jien naf. L-aħħar li rajnija. Fejn aħħar li rajnija? Maxine! Xolok? Xġara? Maxine fejna? Issa jenna fejna, Maxine? Mux hawn, osfrot. Allura t-torti jgħi. Asmeta kienna l-marshmallows ma kienet magħna, is-set naħseb? X'għamiltilha lejha? Inti bis-serjetà? Xi ħaġa ġrala biex mhix hawn u mhix qed twieġeb? Tistgħu tmorru tfittxuha ftit? Aħna? Qed tippreżenti nimmorru aħna f'dan il-lam? Allora se morru aħna f'dak id-dlam. L-inna laqqas biss rittuna. Ma ssibkom għal xejn. Immur jien. Maxine! Ara ma jfettilek, xta? Jekk trid, tmorri! Ara ma tkellimniex iżjed int. Skużi ta', jien għandi 2000 ngħidlek hekk. Jekk m'għandix naqsam, kif bil-forsi tgħid li għamiltilha xi ħaġa? Nibża! Nibża! Aktar motor li tibża, aktar se jaħseb snielu. Imxi, bil-mod. Hekk, bil-mod. Poslaqt. Ma qatx ħdejkom la ma rittunix, mala lejla ddeċidejt li nikkampja, hekk għamilt, u ma nlaqajtux. Inċemplu l-pulizija? Lieta? Imma ħjar nfittxu lajnuna xi ġralla xi ħaġa se nsibu ruħna fl-inkwiet. Imma jekk se nċemplu l-pulizija, se ssir ta' familji ġew magħna l-ġoventu u ma temminni qatt iżjed.
darling, issa, iqa feqret fuqomu, unx dejjot li l-kulħat. Iva, dejjot li l-kulħat, għara ma tkellimni xizjed. Maxi! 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 Donnu telaq? Zgur telaq! Kiku għadwaw nikxef snien u jiet? Imxu għanħedok fejn l-oħrajn. Tini iddej kejja, mussilet il-ek, qas minuta. Mandiċ servis? Qas jien. Iġifiri qas nċeblu għallajnuna ma nistaw. Mort, taf kemmin kwetajtna? Mort, infittax il-toilets, u jina uġeja l-ura, ġera wara jekel. Uħrabt? Salvani Luigi. Mal-int bajta unxorta? L-twebbit li norqoġġa l-kamp, ma kienet sa tamil li differenza norqoġġawn, jowftit il-bot? Donnu mnalla ħaddik il-deċizjoni, għax kieku Maxine. Tara, basta kulħadd kien pront waħħal fija. Ara ma tkellimniex iżjed bett. Issa importan għet l-norqdu laġiet. Jekk kollok bżod bur il-toilet tajt il-ġaħat jiġi miegħek. Inġej torqod dejna sal bqajta u xorta? Le, s-sarmat, mussi not naqla kollox. Għandek posta li jgħax nixtieq nibqgħu. U xi ħaġa ma nirranġawx, imxi. Komdu saqqu. Inse tagħmel. Ħammur id-dar. Nixtieq ngħidlek. Nara kada l-iskola. Imtiet tissaħ torqot Maxi. Qed nibżgħu norqod. Samx hawn qiegħda. Qed nibżgħu li jiġi jiġi l-kelb għalija. Inti okej? Xi ġara għalhekk mort infiċċekien? Ġara warajja kelb u salvani Luigi. U l-kelb? Parxa, ma nafx fejn mar. Ok, l-aqwa li ġejt l-ura għawija u siħa. Imma xorta nibza, għax xef jirġa jiġi. Mandek xalfej tibza, jinsunu qotaw barra il-lejl kollu. Lebda kelb muser saqlej il-kampijiet ta'kom. Mela ħani ġihdejk, inħosni zjet sejf. Ħammur jien, minn tixse tkun waħdek għax taqum l-oħrajn. Mela, taj nix l-irqattaw nil-lejn kollu ta' Mela nsejtu l-kem? Kelli l-lutlu, sibi, ma kellix miċi xlibza, għax qatmija il-lejn kollu. Bonġu, bonġu, Miss Fiorini. Ħassalli l-appuntamenti kollha li kelli llum għax irid immur nipprova libsa dal-għodu u ma nixtieqx immur tard. Ma kellekx appuntamenti llum? Le, x'kien? Tant aħjar,
għax mhux se niddiżappunta lil ħadd. Uwej jeħlisni minn dan il-ħelu kollu. X'nagħmel? Niklu kollu jien? Għamel int. Jien daqshekk ħelu issa għax qed nibżgħu li se jkolli problemi bil-libsa mill-aħħar prova li għamilt. Issa ħej. Ħallilu waħda ħa noħodha miegħi għal Etienne. Nixtieq inkellem il-ħed tal-iskola. Mela le? Illum ta' issa! Irid ikollok appuntament u llum żgur mi se tara lil ħadd. Imma li jiġi tarani jkollha. Għandi t-tifla ma tistax tiġi ftaħħa wara dak li ġrala. U rrid inkun naf min kien responsabbli għal dawn it-tfal. Skużani ma minix nifhem responsabbli ta' xiex. Inti segretarja? Taf li tfal marru camping. Naf xi ħaġa dwar din il-ħarġa, però l-iskola ma kellix taqsam kienet xi ħaġa li t-tfal organizzaw bejniethom. It-tifla mhux qed tatniex nifhem? Li kieku kon naf, ma kontx inħalli tifla 14-il sena torqod barra ma' sħabha mingħajr ma jkun hemm ħadd jieħu ħsiebhom. Stenna naqra, stenna naqra, kemm għad li għandha żmien it-tifla? 14-il sena. U min it-tifla tiegħek? Maxim Paċ. Tieni minuta, titlaqx. Titlaqx. U x'nitlaq? Miss Fiorini, naħseb li għandna problema. Solvija Josie, jien l-unika problema li għandi l-lumi kif se nidħol fil-libsa tat-tieġ. Imma naħseb li ħadd biddel l-idea la ngħidlek. L-importanti li mhux se nibdel il-bordata. Min issenti garanzija għax ma nafx kif se toħodha. Iva mela x'inqal għadna nibdew is-sena. Għadni kemm skoprejt li waħda mill-istudenti tal-Performing Arts, Maxine Paċ, għandha 14-il sena. Eh, allura? Ding dong, 14-il sena għatlek. Ma jistax ikun. L-istudenti jimlew formula u kien hemm miktub speċifikament li rridu jgħalqu 16-il sena biex jiġu aċċettati. Qabżet ilkom. Qabżet ilna? Qabżet lilkom għax il-formuli f'idejkom kienu. Minuta. Għalli jista' jkun. Inti għandek idea lil min kienet tagħta l-applikazzjoni meta ġiet tapplika l-Performing Arts. Issa x'għandu x'jaqsam ma' dak li ġara fil-camping? Għandu ħafna wkoll. Ma niftakarx il-min tagħta? Le. Niftakar li ġiet l-aħħar ħin l-aħħar ġurnata x'kien hemm xi tliet tim ċans u niftakar li nirrabja magħha għax ħallit sa l-aħħar. Minuta. Ġejja bid-daħ se tajli qalbi. Fl-aħħar ġurnata, Romina laqatum l-applikazzjonijiet. Mela rmit il-kopji fid-dażbin u twikkejt bihom jiena. Qabżit ilha tifla 14-il sena ħaqqa punt u ċabċipa Romina. Kollu tortijek. Tortijaj. Għax l-applikazzjonijiet kienu xogħolok. Immindhom tseklu biex ġejt ftiegħek wara l-inċident. Irrid nara kemm kont iddum kieku laqtitna l-kometa. Jimporta? Il-mamma ta' Maxine. Iba tal-Romina. Idħol. Għandna l-inkwiet, eh? It-tifla tiegħek mhux suppost qiegħda f'dan il-kors. Għadha żgħira għal dan id-degree u r-regolamenti kienu ċari. Rid ikollha 16-il sena biex tiġi aċċettata. Din lanqas biss għamlet low levels. Jekk aċċettajtuha meta mhux suppost, żbaltakom. M'għandix dbatt it-tifla? Jien ġejtaw biex nara min kien responsabbli għall-camping li marru. Ma marrux! Intaqwem is-segretarja li għandek? Skużi ta'. Is-segretarja qed tgħidli li marru għar-rashom. U inti qed tgħidli li ma marrux. Dan taħwit. Kont nistenna aħjar minn kulleċ bħal dan. X'imkien hemm misunderstanding. Rid li Miss Fiorini. Inti tiftakar jekk iċċekkjax l-etajiet tal-istudenti li ġew japplikaw il-Performing Arts qabel ma għamiltilhom it-timbru? Iva mela. Josie, sib l-applikazzjoni ta' Maxine Paċ. Ġara xi ħaġa? Kelli mmur nipprova l-libsa tat-tieġ illum u għaddiju l-prova tajl qalbi dak li ġara. U x'ġara l-camping laqgħet tajt li marru? Ġara kelb wara t-tifla u twerret. U skont ma qalet hi, imnalla kienu sħaba u s-subien ħadu ħsiba. U kien hemm xi wieħed jismu Luke?
u baqa jieħu ħsiba l-lejl kollu. Imma laqqasu sew li t-tifla tieħu qata bħal dik, min qata jistgħu jiżviluppaw ħafna affarijiet. Se turik il-karta safra llum. Din kitbet li twieldet fin-98 ma daħħiġ bina. Lanqas plasma taf tagħmel Romina. Mhux tiċer tal-mezz? Mur. Qed taraf fi x'ġibtni. Ma kif bil-fors titta' tittort lili? Se nitlobkom tiskużawni għax qabbattuni f'ġieħ ta' ras. Però, se nżommkom responsabbli għal dak kollu li jista' jiġri lit-tifla, għax l-effetti ta' qata jistgħu jħorġu anki wara ġimgħa. X'se tagħmel? Għax tajt luk dejjem jissemmawx. Imma li jissemmi u li ta' u Maxim ma tistax tibqa' f'dan il-kors. Regoli huma regoli. Iktbila ittra u spjegala li kollha ċans terġa' tapplika sentejn oħra. Sa dan it-tant ikollha tmur lura fil-wing l-oħra tal-Academic. Ok. Uff, xi dwejjaq ta' nies. Ma tiċklim? Illaħu kem taħu għalik inta? Ma kellix għalfejn għalija? Zbaljajt. Sorry. Is, ettara? Safrattant, inti profettajt ruħek minna l-Maxim ma tasir tafru mus-suppost edha fil-kors maħna għax jint ħattila l-fwiħa u jien ettila le. Imma jien ma milġ bħalek leja. Jien turet uddim kullħat li għandek għalija. Għalek metu osfrot kullħat t-ponta subaħ lejk. Mill-oħrajn kon iġin għawun imma int ħabiba tijaj suppost. Pero l-biberja tana spiċċataw biex nafżak u nibqa nibqa sem jimpatti jilek. Mr. Xieħa, dwar il-biraħ t-lura, iva tini ċans ħan kelmek. Niskuza ruħi għal-klim li għetlek. Għalkemm qatt ma jmessek ġejt quddim il-bib tad-dar tiegħi, jiena ma jmessniex kellimtek b'dak il-mod. Qajt ninkwita l-lejl kollu għax qatt minn jaf kemm weġġajtek u jiena m'iniex dik it-tip ta' persuna. Ma stajtx norqod, hemm minni. Mela mhux pari, I slept like a baby. Ara naqra kemm qegħdin sew. Morna l-camping biex suppost neħdu kost. U spiċċa kważi kulħadd miġrielek. Jien mhux hemm kien iżjed magħkom bil-lejl. Imma ommok ma tafġarawx. Imbilli, xorta ma ħadx gost għax kellim sar nifsi għajja li se nsib hemm għal arrieda. Se tibqa' ma tkellimix lil Denis. U ejja, issa mhux laqwa li għadda kollox biex li ġrid. Jekk trid tkellimni. Miss Josie. Tan xinu? Ittra li tissospendik mill-kors tal-arti b'mod immedjat. Għaliex, x'għamilt? Le qalbi ma mill ċej. Imma meta applikajt għal dan il-kors inti suppost kont taf illi l-istudenti rid ikollhom 16-il sena u inti m'għandek 16-il sena għad. Baqa' sakemm kif xfitni. Għal min qed tgħid? Leja, mhux jqaltilkom? Le ta. Mela freni, imma lil dik tajt għalfwieħa, ma kellix għalfejn titkellem? Naħseb aħjar tajt għall-ommok il-fwieħa? Ma xieġi tparla? X'għandek bit? Iwajd li x'għandek? Ma kienx camping li morna? Ma ddejjanix, u kieku mux inqalla naqra ta' hissi li mħabba Maxim, kollox ma jsew. Imma t-terġa tuġani qalbi u dak mhux sinjal tajjeb. Min itbati b'qalbek. Mhux dak it-tip ta' uġi, ġawlin. Mala x'tip. Uġi hi kkawżat mill-imħabba. Naf li għandek grazzja magħluk. Imma ma nistax nikkontrolla lil innifsi u se jkolli nammetti li għandi nħobbu. U l-fatt li kien lest imur jaffaċċja dak il-kelb u biex jissalva gwardjanilna, ħiġeni nħobbu aktar minn qas qamel.
twiħa minant studenta bħalek biex tibqa bħalek malu u ma tikxifiex. Hija tip ta' bullying. Dil-istorja mis se tiqafgħu. Kemm kont pronta, min għalik li għamilt xi bravura għax qed tilmis Josie li kont jien ħadd il-fuħel tatni Maxine. Issa tara x'jiġri la ngħid il-Miss Fiorini kif werwirta int meta sir taf kamanda żmien. Stenna, Franny, x'intejt? Stenna! Ħatibqgħu mikrildin. Jekk intu dar li se tibqgħu ma titkellmu se ddaħluni fi problema. Bħalma ddaħħalt lil ngħid? Aħjar ma ġejt lejn camping magħkom, għax kilkom ma kienx inqala dal-inqala. Issa nqala. U jien irrid nibqa ħabib magħkom it-tnejn. Taqta' l-lezzjoni ta' xrieħa. Stennini, jien mhux għalhemm ukoll. X'iġralek? Għamam x'klib? L-effett tal-qata? Għadu fuqek? Ħallini lejtin. Seneħel jien li żiet wieħed innoċenti li għaw f'dan il-kulleġġ. U belek, iżjed ħelwa meta tidbissem. Ma tantx għandek xiex nitbissem illum. Le! Ħajkaċuni mill-iskola għax m'għandix 16. Għax tajt, minn dejjem kont darak żgħira. Imma jien irid inkanta. Mela xi ħadd qallek biex ma tkantax. Fejn? Id-dar biex ma jisma' ħadd. Smajtu li l-Maxine keċċieta mid-performing arts. Jien ma kellix naqsam. Hekk naħseb. Vera, sorpriża jgħid, għax kemm sorpriża lilkom. Int min qallek? Hi, rajtha tikbi u staqsejtha x'ġara. Isma, jaqgħu intom tafu b'xi ħaġa li jien ma nafx. Arreġux biex indoqilhom xi diska issa. Jaw int ħattalik, għax għatlek li għandin ħok lil-Luke. Promis, li jien lil-Miss Josie ma tilha xejn. Allura min qalilha dwar il-fwieħa? Ma nafx, ma żgur mhux jien. Denis, ejja poġġi hawn. Għalfejn? Ħalli intu dar li tkunu ħdej xulxin. Le, le, tajjeb hawn. Issa kwieti! Xirri jiġri għajt? Titkellmux waqt il-lezzjoni tiegħi, illum ħanam lezzjoni sħiħa ta' silenzju għax ma rridx inkellimkom. Jiena miġġielet magħkom. Ridtu tmorru camping minn ħajri? Mortu. Sawa miltu? Imma tistennew xi ħbiberija tiegħi għall-kumplament tas-sena. Jien ma ksarx li kien se jieħu għalih daqshekk u dak sada jinsaw jaddilu. Żomma, ver determinat li ma jkellimniex. Kieku li ma nax rieħa, kieku forsi ma kienx inqala dak l-inqala. Mela darba oħra mur miegħu, tiġix magħna. Mela jista' nitħajjar immur darba oħra minn isimak, daqskemm f'biklajna tajjeb, ħadd ma jkellem il-ħadd. Malħux gost bid-denjem minni. Imma ħadd kieċir bla titudni ta' xrieħa. Iva, lejn 40 minuta nittassaw. Aħjar minna xaġa ta' ġid. Imma mandurajtx li xi ħadd iwassal messaġġ. Jekk dik kienet intenzjoni tiegħu, il-messaġġ jien ma fintux. Mela mhux bħali, għax ta' kont jien minn floku. Femmi. Il-fatt li għamel lezzjoni kollha jtina daru. Fisser li l-inta u kollha li ma ridux. Jistmol? Ok, fimtek. Naqra slow Jacob int ta'. Johnny. Miss Fiorini batit lek din. Batit li pannettone? Tant qalat ħelu din is-sena għas kienet taf se taqbad tagħmel bih. Jiġifieri din flokra mieta. Tajjeb ukoll.
ċin tamela? Ġi jaqra li erba' versi, li kiteb fuq stess. Jena wxed neħbib. Mel inti tikteb? Inħarbex xi ħaġa kultant. Le, mhux veru ejja, mhux iħarbex. Jikteb versi sbieħ. U bajja ġan issa ta' saġerax. Il-verità ngħid. Ħassra li m'hawnx kors, jispeċjalizza fil-kitba tal-kolleġġ. Jekk m'għadhomx nisma xi ktibt u niddeċidi jien jekk mhuwiex tħarbix jew le, sewwa hekk? Ibda. Ridu jkunu differenti. Marru camping overnight. Aħjar marru l-girgenti, għax ma kienx iġrihom dak li ġrahom, irrid ngħid. F'dawk is-siġar tal-imsida, kelb maħrub kien hemm mistur, waħda twerwret u tgħix kemm beżgħet, ma kinitx taf fejn se taqba' tmur. Luke qatt magħha l-lejl kollu biex serħet moħħha u kkalmat, ma setax torqod tal-għajnejha, ma setax tinsa x'kienet rat. Inti tin fuq il-verità ktibta jew sebbaħt l-istorja kif derlek int? Ktibt fuq il-fatti li smajt minn bejn il-ħitan. Kemmu tajjeb hux? Ikolli nammetti li ħallejtni bla kliem, eh? Apparti li għandek ħila tissemma minn wara l-ħitan. Tiddeskrivi b'ċertu reqqa u jien ma kellix idea Luke x'għamel għal sħabu. Imbilli qatt lejl barra għassa l-kelb, lili ma impressjonanix. Ma kien qatt ta' eroj, ejja Ġanni ammetti. Ejjien pereżempju, ma nafx kontx noqgħod ta' hemm barra inkun naf li hemm kelb qed jiġri massaqaj, jaħtaf li xi koxxa mela le. Meta daħħal l-alkoħol ġo dan il-kolleġġ, tilef il-krettu kollu mini. X'għamel? Qabel il-miliet, fil-ħol, imma x-xitan ma ħammilx għax qbadtu fil-fatt jarmil fl-ixkun. U rrappurtajtu Miss Fiorini. Le, ta', ix-xorb mhux Luke ġobu l-iskola. Jien rajt kollox mit-tieqa, ix-xorb ġobu Chris. Luke ma rieħodulu.